Malta tagħna l-koll. Dan huwa l-programm elettorali tal-Partit Laburista. Roadmap ċar ta' fejn gvern ġdid irid jilħaq fil-ħames snin li ġejjin. Programm ta' ħidma bbażat fuq 20 priorità. L-20 priorità li l-aktar jaffettwaw il-ħajja tiegħek u ta' familtek. Nemmnu li Malta għandha tkun ta' quddiem nett, mhux għax hemm obbligi ta' direttivi Ewropej, iżda għax hekk jixraq lill-uliedna. Nemmnu li l-aspett ambientali għandu jingħata aktar importanza fil-proċess tal-iżvilupp. Għalhekk gvern ġdid se jissepara l-funzjoni tal-ambjent mill-ippjanar u jkollna awtorità ffukata fuq l-ambjent u riżorsi u awtorità tal-ippjanar u żvilupp sostenibbli. NGOs ambientali jingħataw id-dritt li jissuġġerixxu persuni fuq dawn il-bordijiet. Gvern ġdid jiżgura kumpens ambientali permezz ta' proġetti lil dawk il-lokalitajiet l-aktar minquta minn problemi ambientali. Dan huwa l-programm ta' ħidma li qed iressaq quddiemkom il-Partit Laburista. Programm ta' gvern ġdid li se jwassal għall-bidla fid-direzzjoni biex Malta tkun tagħna l-koll.